personaġġ importanti ħafna f'dan l-istaġun tal-Avvent li huwa Ġwanni il-Battista. It-tifel ta' Elisabetta u ta' Zakkarija li kien iltaqa' mal-mulej fil-ġuf meta il-mama ta' Ġesu marret iżżur qariba tagħha Elisabetta u Ġwanni qabeż bil-fer fil-ġuf ta' ommu kif ħass il-preżenza ta' Ġesu fil-ġuf ta' ommu, dawn iż-żewġ nisa tqal li jiltaqgħu u Uliedhom fil-ġuf jikkomunikaw b'mod misterjuż. Huwa statement qawwi ħafna dwar id-dinjità tal-ħajja li jkun hemm fil-ġuf ta' kull mara li qiegħda tistenna t-twelid tat-tarbija għażiża tagħha.